Il-Partit Laburista innota kif żviluppaw id-dettalji l-ġodda brabta mal-każ tal-BWSC u l-għażla tal-Power Station tal-Heavy Fuel Oil. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kandidat Jeffrey Pulicino Orlando Svela għall-ewwel darba li kienu għaddejjin kuntatti bejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista llum u l-protagonisti fl-għażla tal-Power Station tal-BWSC. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern enfasizza kif tal-BWSC frankaw 20 miljun euro u użaw il-Heavy Fuel Oil. Fisser l-impatt fuq ir-residenti fin-nofsinhar ta' pajjiżna u ta' dan hemm responsabbli direttament George Pulicino, ex-Ministru u kandidat ta' Simon Busuttil. George Pulicino naqqas minflok żied l-istandards u aċċettajna 4,000 tunnellata ta' trap iswed kull sena. It-tweġiba kienet li Malta kienet konformi ma' istruzzjonijiet Ewropej. Dan kollu bil-barka ta' Simon Busuttil. Minkejja li jrid jilagħba tal-paradin tal-ambjent, minkejja li jrid jilagħba tal-persuna li għandu għal-qalbu il-saħħa tal-poplu Malti, u stess u l-partit tiegħu għamel miżuri b'mod għarrieq biex it-tfal tagħna, il-poplu tagħna tan-naħa t'isfel ta' Malta jibla snin twal tħaħen illi jagħmlu ħsara lis-saħħa tiegħu. Jiena nistaqsi x'passi se jieħu llum Simon Busuttil fil-konfront ta' George Pulicino illi nfakru li huwa kandidat reġa' tal-Partit Nazzjonalista meta issa ħarġet din l-evidenza, u nsaqsu wkoll jekk Simon Busuttil dak iż-żmien jew aktar tard kien jafx bdejn il-biċċa xogħol. Jeffrey Pulicino Orlando Svela kif dak li ġie żvelat mill-kulħadd il-ħadd li għadda ġab rabja fost dawk li kienu jiffurmaw parti mill-grupp parlamentari ta' Gvern Nazzjonalista. Qal li l-ħadd uħud mill-membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kellmuh dwar dan u qalulu li huma lesti li jiġdu f'dan il-każ. Għaldaqstant huwa sfida lil Simon Busuttil biex jgħid x'se jagħmel u jekk huwiex se jġiel lil George Pulicino li huwa kandidat nazzjonalista jirtira l-kandidatura tiegħu. Dan huwa qatt ċar ta' korruzzjoni, jiena minn hawnhekk nisfida lill-eks Ministru George Pulicino biex jekk irid ifittixni b'libel, forsi l-maġistrat inkarigat bil-libel li jsib il-ħin għal-libel anke b'urġenza irid din id-darba, jiena lest li ntella il-membri parlamentari li kienu qegħdin kollha li kienu qegħdin fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ta' dakinhar biex jiġdu favorija u jiġdu billi jgħidu li da George Pulicino gidbilna dakinhar. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li l-każ tal-BWSC mar quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi u waħda mix-xhieda qalet li qatt m'għamlet kuntatt ma' George Pulicino. Iżda b'dak żvelat sirna nafu mod ieħor.